Sede ufficiale tal Parlamento europeo è da Strasburgo. E la atal comitati parlamentari u certi sessioni plenarie si rufi Bruxelles. Il segretario generale in sa Parlamento di Lussemburgo. Per mezza trattata a Lisbona, il Parlamento europeo che sa pafni trattat min abel, o beccando i cognissari contribuisci in modo tra significativ a taddim tal'Unioni. E se non li ha dit, i deputati votano hafna questioni legislative vari li interessano al col, kem pala cittadini, pala haddima u pala consumaturi. Il-Karta ta' drittijiet fundamentali saret torbot legalment l-istituzzjonijiet kollha tal-Unjoni u tobligom ikkonsidraw dan id-drittijiet f'kull qatt leġislattiv jew azzjoni li tittieħed. L-aħħar elezzjonijiet Ewropej seħħew f'Ġunju 2009. Il-Parlament Ewropew huwa magħmul minn 736 membru. Dawn il-membri parlamentari ġejjin minn madwar 100 partit politiku nazzjonali u huma organizzati f'seba' gruppi politiċi. Il-Trattat ta' Lisbona jinforza r-rwol tal-Parlament bħala leġislatur u jżid madwar 50 qasam li għalhom tapplika l-proċedura ta' kodeċiżjoni. U bekk il-Parlament u l-Kunsill tal-Ministri għandhom setgħet indaqs. Fost dawn l-oqsma insibu l-agrikoltura, is-sigurtà tal-enerġija, l-immigrazzjoni, il-ġustizzja u l-affarijiet interni, is-saħħa u l-fondi strutturali. Il-Parlament għandu rwol ġdid fl-Unjoni Ewropea fl-istituzzjonijiet tagħha. Millum il-qoddim, il-Parlament se jkollu japprova l-President tal-Kummissjoni Ewropea u se jkun jeħtieġ il-kunsens tiegħu għal ħatra tar-rappreżentantoli tal-Unjoni għall-politika esterna. Il-Parlament jiddeċidu wkoll flimkien mal-Kunsill dwar il-budget komunitarju kollu. Il-Parlament Ewropew ilu jiġi elett b'suffraġġ universali mill-1979 u bħalissa jinsab fis-seba' leġislatura tiegħu. Jerzy Buzek, il-President attwali tal-Parlament Ewropew, ġi elett f'Lulju 2009. Huwa Pollak u jagħmel parti mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew. Il-President imexxi l-attivitajiet kollha tal-Parlament u tal-korpi tiegħu. Huwa jippresidi sessjonijiet plenarji u jirrappreżenta l-Parlament fir-relazzjonijiet esterni tiegħu, partikolarment fir-relazzjonijiet internazzjonali. Fil-fatt spiss jilqa' presidenti, prim ministri u viżitaturi oħra ta' livell għoli li jiġu minn pajjiżi differenti. Ir-relazzjonijiet mal-komunità internazzjonali huma priorità għall-Parlament Ewropew. U għalhekk li din l-istituzzjoni tinvesti sabiex l-Unjoni Ewropea jkollha rwol dejjem aktar importanti fil-qasam tal-affarijiet barranin. Id-deputati jpoġġu fi gruppi li huma magħmulin skont l-affinitajiet politiċi tagħhom. Dawn il-gruppi jaħdmu l-istess mod bħalma jaħdmu l-partiti politiċi fil-livell Ewropew. Jiformaw alleanzi u jinnegozjaw kompromessi. Id-deputati jiltqgħu f'kumitati fejn huma jippreparaw l-elementi leġislattivi li jkunu se jiġu diskussi matul is-sessjonijiet plenarji. Kull ċittadin jista' jara l-iżvolġiment ta' dawn il-laqgħa direttament permezz tal-streaming fuq l-internet. Kull xahar id-deputati Ewropej jiltqgħu f'assembleja fi Strasburgu jew fi Brussell. U hawnhekk li jseħħu l-iktar dibattit importanti u li l-Parlament jivvota biex jadotta proposti leġislattivi u dekirazzjonijiet politiċi. Il-Parlament jaħdem fi 23 lingwa uffiċjali tal-Unjoni. Id-dritt li wieħed jesprimi ruħu, jitkellem u jaqra fil-lingwa ta' pajjiżu jinsab fil-qalba tal-leġittimità demokratika tal-Parlament. Barra minn hekk, f'Unjoni Ewropea mkabbra huwa ferm importanti li l-lingwi jiġu rispettati għaliex huma simbolu tal-igwaljanza tal-Istati membri. L-akbar parti ta' deċiżjonijiet tal-Parlament Ewropew tirrigwarda direttament l-ħajja tagħna ta' kuljum. Bħal pereżempju l-kwistjoni ta' tariffi ta' telefonija ċellulari barra mill-pajjiż. Il-Parlament ippermetta li jkun hemm tnaqqis fil-kontijiet ta' iktar minn 140 miljun Ewropew li jużaw il-mobile tagħhom meta jivvjaġġaw barra minn pajjiżhom. Biex jiggarantixxi d-drittijiet ta' ċittadini, il-Parlament Ewropew semma leħnu fil-qafas tar-relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti. Billi pereżempju rrifjuta l-ewwel verżjoni ta' FTA ma' Swift dwar trasferimenti ta' data bankarja. L-Ewropa trid tkun kapaċi tirrispetta b'mod effikaċi l-liġi tas-suq, fil-waqt li jinżammu l-benefiċċji soċjali li jiggarantixxu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Għaldaqstant, it-tfittxija ta' bilanċ adegwat kienet il-priorità prinċipali tal-Parlament meta adotta direttiva dwar is-servizzi, sabiex il-fornituri tas-servizzi jkunu jistgħu jeżerċitaw il-professjoni tagħhom kullimkien fl-Unjoni Ewropea. It-ħassib tad-deputati ma jqafx sal-fruntieri tal-Unjoni,
L'emissione di osservazioni elettorali, io l'ho tutta premio Sakharov a libertà taxi. Un esempio ora dall'impegno del Parlamento a favore di difesa dei diritti del Bnidem. Guarda la crisi li esit l'economia globale, l'Europa stabilizza in silata misuri li che non esige l'approvazione dal Parlamento europeo. Il pacchetto sorveglianza finanziaria già approvato plan li sahul controlli fil livello europeo. Fosta affarijiet oħra, dan jipreferi sorveglianza diretta tal-istituzzjonijiet finanzjari friski sistemiċi kbar. Il-pożizzjoni tal-Parlament dwar ġestjoni ta' fondi ta' investiment alternattiv tippromuovi aktar trasparenza u tnaqqis tar-riski li jistgħu jgħidu lill-ekonomija reali. L-Ewropa jirnexxiela telef l-isfidi li qiegħda taffronta jekk iċ-ċittadini u l-politikanti jkunu kapaċi jsibu soluzzjonijiet flimkien. Wieħed mill-aħjar metodi biex dak li jkun jieħu sehem f'dan il-proċess huwa li jsir użhom il-Parlament Ewropew.